Aħna bħalma tafu xtaqna budget għal-poplu u dan il-budget jirrifletti l-progress li għaddej il-pajjiż bħalissa. Ninnutaw tajjeb illi l-inċentivi kollha li kienet għamlet il-Malta Developers Association fejn jidħol First Time Buyer Scheme, Second Time Buyer Scheme, il-xiri u beħ ta' proprjetà fawdex, it-trasferiment ta' donazzjoni mill-ġenituri għall-uliet. Dawn kollha ġew estiżi għal din is-sena kollha kemm huma. Aħna innotajna wkoll li l-proposti li għamlet l-MDA fejn tidħol affordable housing u affordable rents daw ġew mill-qwajn u miktubin għal budget proposal sa din is-sena. Xtaqna wkoll li l-minimum wage kellha tkun aktar minn dak propost f'dan il-budget. Intom xtaqtu anke qabel il-budget jettu li xtaqtu budget tal-poplu. Taħsbu li dan il-budget kien tal-poplu? Bla dubju il-ġit li qed jitkattar bħalissa kellu igawdi minnu l-poplu in ġenerali, speċjalment fejn jidħlu l-pensjonanti, fejn jidħlu studenti, fejn jidħol min qed juża it-trasport pubbliku, and so on and so forth. Jidher li kien hemm effort min-naħa tal-gvern biex jindirizza mhux in-negozji imma din id-darba il-poplu b'mod in ġenerali. Fil-waqt ukoll illi jidher illi m'hemm l-ebda taxxi żejda imposti fuq in-negozju b'mod in ġenerali.